ħafna għamu mniktan laħbar tal-mew tazza zoħta 21 sena Ben Laferla li tlef ħajtu wara li kien passiġġier f'karozza tal-kiri misjuqa minn żagħżugħa ta' 17-il sena li ma kellix liċenzja valida. Rispiċċat tilfet il-kontroll tal-vettura u beqgħet dieħla f'ħajt. L-inċident seħ is-sibt li għadda l-ħabta tas-sija u nofs ta' filgħodu fitri il-Madlina Swieqi. Ommu permezz ta' ritratt li tefet fuq Facebook selmet lil bina għall-aħħar darba u taċċieda li r-relazzjoni bejnhom u iben inseparabbli. Madan il-post għexieren taħbieb ta' Ben iddiskrivew id-bissima li kienet tixel il-kamra b'enerġija ma taqta' xejn. Ħafna qalu kif ħajjithom mingħajru se jkollha vojt kbir. Iż-żagħżugħ kien ilu fit-taqsima tal-kura intensiva tal-Isptar Mater Dei għal dawn l-aħħar jiem kif kienet isofri minn ġrieħi seri. Sfortunatament, iż-żagħżugħ tilef ħajtu fl-aħħar sigħat. Fil-karozza kien hemm ukoll żewġ passiġġieri oħra, Zvizzeru 20 sena residenti Swieqi u tfajla miċċili ta' 19-il sena residenti San Ġiljan. Dawn kienu sofrew biss ġrieħi ħfief filwaqt li s-sewwieqa sofriet minn ġrieħi gravi. Il-Maġistrat tal-Assa Jana Mikallef Stafraċe qed tmexxi l-inkjesta filwaqt l-investigazzjonijiet tal-Pulizija għadhom għaddejjin.